Il-pandemija tal-COVID-19 laqtet ħażin lill-pajjiżi tad-dinja kollha. Iżda l-pajjiżi li diġà kienu f'sitwazzjoni diffiċli qabel ma wasal il-virus komplew iżżersqu l-isfel u qed isibu ma' wiċċhom sfidi ferm akbar minn ta' qabel. Fosthom faqar dejjem akbar, ġuħ, nuqqas ta' ilma u affarijiet bażiċi u nuqqas ta' apparat mediku. Għal sena oħra qed tittella l-maratona ġbir ta' fondi ta' Missio Malta li għal darb'oħra għandha lan li toffri xi ftit ta' għajnuna lil dawk il-pajjiżi l-aktar makusa. Tkellimna ma' Robert Farrugia wiċċ sinonimu ma' din il-maratona li qalilna li hu dejjem kien involut fil-ġbir għall-missjoni, iżda fehm sew xi tfisser din l-għajnuna meta maru fuq xogħol ta' missjoni. Darba mbagħad dwar il-missjoni, il-perspettiva kompletament tinbidillek u tara il-bżonn verament ta' kemm hemm bżonn jinġabru flus biex dawn in-nies ikollhom dinjità u ħajja aħjar. Infatti aħna bħala missjo il-lan tagħna huwa li niġbru flus biex nagħmlu proġetti sostenibbli. Ġifieri nibnu farms biex komunitajiet sħiħ igawdu minnhom, nibnu skejjel, nibnu clinics, nagħmlu boreholes biex ikollhom ilma nadif u meta tmur hemmhekk u tara il-ferħ ta' dawn in-nies li pereżempju sibna l-ilma u jistgħu issa jaqtaw l-mixja li kienu jagħmlu kuljum, kienu jimxu 3 kilometri biex jiġibu l-ilma u jerġgħu jmorru lura ħafin, issa ħajamluha b'20 metru jew b'30 metru, il-ferħ li jġib dan u ma tistax tiddiskrivih. Father Victor Aġus, assis dioċeżan li għamel 40 sena jaħdem f'pajjiżi foqra u fil-missjoni qal li l-faqar f'dawn il-pajjiżi għalmu kultura differenti li għennitu jifhem ukoll il-bżonnijiet ta' dawn in-nies. Jien kont ngħix il-Filippini għandek miljonarji kbar enormi li huma ftit u l-maġġoranza huma foqra. Allora konna permezz tan-nies tal-post anke biex nifhmu eżattament x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom. Mhux niġu aħna bi proġetti imma nisimgħu lilhom. U bekk anki aħna stess nitilfu kważi il-kultura tagħna u l-bagalja ta' esperjenza li għandna biex inkunu nistgħu nilqgħu lil dawn in-nies u nifhmuhom. U bekk stajna verament intuhom dak li għandhom bżonn. Huma forsi jafu biss jitolbu xi ħaġa biex jieklu. Imma intom mbagħad tibda tara li dawn mhux li kell biss għandhom bżonn l-edukazzjoni pereżempju biex ittihom futur. Matul il-maratona tal-kontribut tiegħu ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li appella lil poplu Malti u Awċi biex jgħin lil dawk li għandhom bżonnijiet akbar minn tagħna. Juni ta' nies ta' tfal fid-dinja m'għandhomx l-iktar bażiku. U allura imqar il-ftit li nistgħu obbligati li nagħmluh jiena inwedkom ilkoll illi kull ftit li ngħinu il-bambini tijunna lura mid-darb iktar. Il-pjaċir, is-sabiħ, il-gratitudni, il-saħħa li nieħdu fil-moment li nkunu qed nagħtu naħseb nirċevu ħafna iktar.